Dar Hosea tajnu taħdem ma' nisa li għaddejjin minn violenza, l-iktar violenza ġejja minn sfruttament sesswali u prostituzzjoni li jinkludu nisa u tfal tagħhom li jispiċċaw bla saqaf fuq rashom, nisa li jkunu għaddejjin minn abbuż fuq diversi livelli. Matul dawn 12 sena kemm ilha miftuħa Dar Hosea, iktar minn 400 persuna sabet appoġġ u sigurtà grazzi għal din id-dar. Fir-rapport annwali ta' Dar Hosea l-2024 irriżulta li dik is-sena id-dar għenet 149 persuna, 128 nisa u 21 tifel u tifla. Mara tiġi u nofrula spazju. Ġuri kifet il-main service huwa drop-in center imbagħad fejn il-mara qiegħda tiġi f'din id-dar, tiġi milquha bħal ambjent li huwa proprju dar. Ġifieri il-mara tiġi offruta ikel, servizz ta' shower fejn tista' taħsel ħwejjeġ tagħha, son fejn tista' tgħaddi l-ġurnata tagħha. L-iktar importanti li nagħtu dan is-support u dan l-ispazju ta' safety fejn mara allura issa qiegħda tħossha komda, tħossha f'ambjent li tista' tuża kif tixtieqi. Kif spjegat il-manager tas servizzi f'Dar Hosea Marija Borġ Pellicano, minn barra dan is-servizz li jingħata meta mara tmur għall-għajnuna, Dar Hosea qed taħdem ukoll fuq servizzi ta' prevenzjoni. Hemm servizzi ta' outreach fejn inkunu qed nilħqu nisa f'postijiet differenti, għandna servizzi oħra ta' prevention. Infatti Dar Hosea taħdem kemm ma' nisa li preżentament għaddejjem minn din it-tip tal-vjolenza u anke nisa li huma friskju li għaddu minn din it-tip ta' violenza u nisa wkoll li llum ġew fuq saqajhom ħadu kontroll tal-ħajja tagħhom huma lura aspirazzjoni ta' nisa li għadhom qed jattendu s-servizzi tagħna. Marija Borġ Pellicano komplittajt li l-għana ħari ta' Dar Hosea u li mara li tkun għaddiet minn violenza bbażi ta' sfruttament sesswali u prostituzzjoni jirnexxilha tqum fuq saqajja ma tiġix dipendenti fuq is-servizzi imma is-servizz ikun ta' għajnuna biex terġa' tieħu l-kontroll ta' ħajjitha, tilħaq l-aspirazzjonijiet tagħha b'mod li tkun tista' taraf li tista' tgħix ħajja mingħajr abbuż u vjolenza.